Nispera li inti tajba jew tajjeb jew net u llum qed nagħmlu xi ħaġa differenti mis-soltu, differenti ħafna mis-soltu. Fejn għandek opportunità li billi sempliċiment iddaħħal ismek kunjomok u anke l-email address li tuża fuq www.newbetterlife.com/win terbaħ win, tajjeb. Inti apparti tħol biċ-ċans li terbaħ 6 xhur b'xejn ta' membership magħna. Fejn hawnhekk nagħmlu group sessions, fejn hemm jkunu coach Malti jew Maltija li ħajdulna x'ħa nagħmlu, kif nagħmluhom, iduru magħna biex hawnhekk nagħmluhom sew. Ħajkollok anke pjanta li kelli jkun personali u l-istess nutrition kwalifikata li qed tagħmlu lek ħadkun qiegħda f'kuntatt miegħek fuq Messenger, WhatsApp, saħan se tranka f'Zoom jekk trid fejn tista' tikkomunika magħha mill-kumplita ta' darek ukoll. Apparti minn hekk ħanħafru wkoll dalwaqt jista' jkun milli f'il-website stess semmejtilkom diġà mid-dettalji fejn anke PlanH, kumpanija Maltija illi tagħmel calculation, preparation u anke delivery ta' ikel li huwa ħelti ħafna, tajjeb qed jagħtu qed jinaqdu magħna f'din il-giveaway biex inti rebbieħ wieħed jew rebbieħa waħda lucky tieħu dawn il-giveaways illi qed nagħmlu bħala special edition. Naturalment ħajkun hemm ħafna min mhux ħaj jitlaq jew ħaj jerbaħu. U allura anke għal kull min mhux se jkun hu lucky winner, krejna ħafna resorsi, krejna ħafna kontenut, anke kotba ta' riċetti b'xejn, kotba li bihom tistanka tippjana xi ftit exercises mid-dar tiegħek, eċetera. Ġifieri kulħadd ħaj jerbaħ xi ħaġa literalment billi tiddaħħal ismek kuljomok u anke l-email fejn semmejna fuq newbetterlife.com/win. Issa parti minn hekk ħajkollna ħanħabru wkoll offerti oħrajn. Ħalli again minn ma jkunx il-lucky winner xorta jkun hemm offerti oħra li nistgħu nibbenefikaw minnhom. Ma daqsad naħseb illi m'hemmx titlef billi ddaħħal ismek kull jomok u l-email biex tirċievi dan il-kontenut minn għandna fit-tul ta' żmien plus tidħol biċ-ċans li forsi tkun int dik il-persuna illi terbaħ dawn is-6 xhur giveaway minn għandha New Better Life u anke giveaway minn għandha PlanH. Nawguralek illi tkun ir-rebieħ jew rebieħa, però kif qed ngħidu kulħadd ħajruh xi ħaġa. Li taw!